Karru li kien qed isir minn kumpanija partikolari tal-Karnival twaqqaf milli jipparteċipa fl-avvenimenti li se jsiru x-xahar id-dieħel fil-belt. Il-karru juri li l-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Scicluna fl-isfond ta' żewġ figuri li jidhru qishom xjaten u l-faċċata ta' Tar San Giuseppe bil-messaġġ Ġud sħel. Dan b'referenza ċara għal każi ta' abbużi li fil-passat seħħew f'din id-dar fuq tfal li kienu residenti fiha. F'messaġġ fuq il-medja soċjali, wieħed mill-persuni li jmexxu din il-kumpanija tal-Karnival tella ritratt tal-forma tal-karru u kiteb ħallu tfal jiġu għandi. Dan fil-waqt li żewġ figuri rġiel jidhru jżommu jdejn xulxin. Fis-stqarrija d-direttur ta' Dar San Giuseppe Father Louis Malija iddikjara li l-karru huwa wieħed malizzjuż u libellus waqt li l-kongregazzjoni lesta tieħu kull pass legali jekk jibqa' l-pjan li l-karru ikun parti mill-Karnival. Kelliem għall-Arċisqof Charles Scicluna ddikjara li l-karru ma jixraqx għal avveniment nazzjonali li għalih jattendu ħafna tfal. Dan fil-waqt li jenfasizza l-impenn li l-Arċisqof jibqa' jistinka l-promozzjoni tal-protezzjoni ta' tfal. Fid-dawl tal-kontroversja li nqalet anke l-Gvern ħa pariri legali dwar dan il-karru u ttieħdet deċiżjoni li dan ma jitħallix jipparteċipa. Dan minkejja li membri tal-kumpanija tal-Karnival li ħarġet din l-idea ikkuntattjaw lil Net News u ġustifikaw id-disinn tal-karru u ma qalu li ma kellhom l-ebda skop ulterjuri ħlief is-satira bħalma jsir ukoll fil-konfront ta' mexxejja oħra tal-pajjiż b'mod speċjali l-politiċi.